Insellmitkom. Der fostna personaġġ li huwa inkomparabbli. In-nies ta' żmienu darba qalu ħadd qatt ma tkellem bħal dan il-bniedem. Qed nirreferi għal Sidna Ġesu Kristu. Ovvjament, jekk m'intix Kristjan bħali, forsi tajt biex ġej. Però naħseb huwa hija xi ħaġa loġika illi għal darba tieqaf tikkonsidra il-claims li għamel Sidna Ġesu Kristu dwaru innifsu. Ta' bilħaq il-talim tiegħu ukoll l-opra ta' salvazzjoni li huwa wetta fuq il-Kalvarju ma tistax taffordja illi tħallihom għaddejjin bħal kieku xejn. Kif tkellem Ġesu qal affarijiet illi ebda bniedem simsieħ ma jgħidhom. Ovvjament, preżenta lil nnifsu fostna diversi tixbiħat biex aħna nifhmu minnu u nifhmu x'iswa għalina. Darba minnhom meta ta' diskors quddiem udjenza ludija, dak diskors famuż illum insibuh bħala id-diskors tal-Bon Pastur, ir-raj tajjeb. F'nofs tad-diskors Ġesu jgħid jien huwa l-bieb. Jekk wieħed jidħol minni isalva u jidħol joħroġ u jsib il-mera. Il-ħallien ma jiġix ħlief biex jisra, joqtol u jaqret. Ma jiena ġejt biex intom ikolkom il-ħajja u ħajja bl-abbundanza. Huwa kliem illi mhuwiex faċli jekk ma tkunx preġudikat illi tħalli ħaddej mingħajr ma tikkonsidra mingħajr ma teżamina eżattament x'irid jgħid dan il-personaġġ li għalkemm għex armajn 2000 sena ilu jiena nemmen u m'għandi ebda dubju illi huwa ħaj. Huwa ħaj il għaliex għam minn benim. Kif infatti jgħid f'dan l-istess diskors illi r-raj tajjeb jagħti ħajtu għan-naċ ħadd ma jħodili imma jiena nagħtiha mill-innifsi. Għandi l-awtorità li nagħtiha u għandi l-awtorità wkoll li nerġa' noħodha. Infatti jekk ġara kif naqraw il-ġrajja kif Ġesu wara l-passjoni tiegħu wara li kien mitfun għal 3 ijiem infatti irxoxta mill-qabar. U allura bil-fors naħseb jiena jekk aħna nies illi rridu neżaminaw l-evidenza jeħtieġ illi nagħtu każ. Ġesu tkellem ħafna drabi ma' nies umli, nies komuni, sajjieda, bdiewa, u appuntu għalhekk hawnhekk ixebbaħ lilu nnifsu ma' raj. Ma' raj illi juħsib in-naċ tiegħu raj illi mhuwiex mikri. Il-mikri jara l-lupu ġew jaħrab, pero ir-raj tajjeb difatti tant jiddefendi u tant uħobb lin-naċ tiegħu illi saħansitra jagħti ħajtu għalihom. Però f'dan l-istess diskors Ġesu ixebbel hu nnifsu ma' bieb, jew aħjar pule xadba. Għandna mela l-istampa tal-raj, in-naċ, għandna kampanja ludija u il-maqjel kienu kun hemm mala jew ħajt mibni b'xadba waħda. Ir-raj joħsib li kull flaxija in-naċ jinġabru lura għal-ken mill-lejl. Issa Ġesu jgħid jien huwa l-bieb. Apparti li xebel nnifsu ma' raj, ukoll jgħid li huwa bieb. U tajjeb li niżviluppaw din it-tixbieħa, din il-metafora ħansejħula hekk. U naraw l-ewwel ħaġa li bieb huwa għalkemm huwa xi ħaġa komuni. Infatti nisaħares lawnu lin u nara diversi bibien. Fid-djar tagħna għandna ma nafx kemm il-bibien. Il-bieb huwa neċessarju. Xi ħaġa komuni, xi ħaġa tant familjari għalina, però hija neċessarja. Fil-bidu għad-diskors tiegħu Ġesu jgħid tassew ngħidilkom min ma jidħolx mill-bieb fil-maqjel tan-naċ ma jitla' minn naħa oħra dan hu ħallien u brigant. Iżda min jidħol mill-bieb huwa r-raj tan-naċ. Ġesu qed jgħaqad żewġ idejat f'daqqa, u nnifsu r-raj u nnifsu l-bieb. Il-bieb li aħna bħala n-naċ huwa meħtieġ għalina illi ngħaddu minnu. Jekk aħna nippruvaw li naqbżu minn xi kien ieħor, allura ninkixfu illi maħniex ġenwini. Ninkixfu illi maħniex qegħdin nużaw il-mezz li Alla provda għalina biex nkunu salvati bih. Ġesu jgħid ukoll jien huwa il-bieb. Mhux wieħed minn ħafna. U hawnhekk
Għal darbohra ninnotaw mill-ewwel nirrealizzaw kemm id-diskors ta' Ġesu huwa inkomparabbli. U nies oħra ġew qablu, fundaturi ta' reliġjoni oħrajn, preżentaw nfushom bħala wieħed minn ħafna. Ġesu jgħid dak li ġew qabli u mħallelin u briganti. Tippreżenta lil nnifsu bħala l-uniku modija valida biex aħna naslu għand il-missier. U għal-bib singolari, bib wieħed. Pietru, li kien wieħed mid-disċipli u ħbieb intimi tiegħu, fema di. Meta aktar tard fl-Atti kapitlu 4 jgħid illi m'hemm ebda isem, m'hemm ebda isem ieħor moti mis-sema fost il-bnedmin li bih jeħtieġ ikunu salvati ħlief dak ta' Ġesu Kristu. Mela Ġesu huwa l-uniku bieb li trid li tasal il-missier minn dan il-bieb trid tgħaddi. Huwa bieb ukoll personali, jien huwa l-bieb. Hawnhekk ħafna jitfixklu. Jaħsbu li l-Kristjaneżmu bħal reliġjonijiet oħra huwa sistema filosofika, sistema fejn għandek kodiċi morali li inti mistenni li tobdi. Il-Kristjaneżmu huwa sistema filosofika. Il-Kristjaneżmu huwa fih anzi kodiċi morali. Għalli pretendi minnek li ġibru għek mod u mux mod ieħor. Pero essenzjalment, u din importanti nifmuha, essenzjalment, il-fidi kristjana hija relazzjoni ta' Sidna Ġesu Kristu. U allura għalhekk Ġesu jgħid jien huwa l-bieb. Min jista' nasal il-ġenna il għaliex kelli prestazzjoni tajba, u bdejt l-10 mandamenti jew kwalunkwe ħaġa oħra osservajt il-sagramenti. Dawn kollha impostom u ma rridx niftiem ħażin. Però se ngħaddi għalant il-missier permezz ta' bieb personali jien. U allura il-bnedmin huma inkoraġġiti biex aħna immorru għandu bħalma qalu stess darba oħra. Ejjew għandi. Intom il-koll li intom taqlin u mobin u jien inserraħkom. Huwa bieb personali huwa bieb ukoll adattat għalina. Adattat għalina. Bniedem għandna l-istorja tal-umanità li hija storja ta' tentattivi u għet wara li ieħor biex il-bniedem jipprova jsir l-Alla, biex jipprova jasal għand Alla, il-bniedem għandu kuxjenza. Il-ħsieb tal-eternità huwa f'qalbu. Alla ħalaqna ġbija tiegħu, allura ma nistgħux naħarbu, nistgħu nitalmu ngħidu li m'hemmx Alla. Nistgħu nirraġunaw b'xi mod ieħor li m'għandniex bżonnu lil Alla. Ribqa' l-fatt biex inkunu kwieti u għedna nirriflettu ftit. Siru nafu, jew ħja niftakru li aħna kontabli lejn Alla. Aħna għandna x'naqsmu Alla. Irridu ma rridux għandna x'naqsmu Alla. Il-gwaj u hawnhekk li nafu fi qiegħ qalbna li ma nistgħu Alla. U allura ara daqsxejn Ġesu kif jitkellem meta jgħid jien huwa l-bieb huwa bieb adattat. Huwa bieb li tgħaddi minn għandu żgur illi ma tittiżappuntax fuqek. Fil-bidu tal-istess Vanġelu ta' Ġwanni, nsibu Ġesu jgħid illi għad taraw l-anġli tal-Alla tilajn u niżlin fuq bil-bniedem. Ġesu huwa għajdlek il-pont li jaqgħad l-Alla mal-bnedmin, li jressaq il-bnedmin ma' Alla. Fl-ittra lill-Lut kapitlu 7 jgħidilna illi Ġesu huwa kapaċi jista' jsalva għal kollox, jista' jsalva kompletament il-dawk illi bieħ jersqu lejn Alla. Peress li huwa dejjem ħaj biex jinterċidi għalina. Ġesu huwa il-feddej irxuxtat illi avolja għadda tant u tant sekli xorta waħda għadu il-bieb perpetu, bieb illi jibqa. Jien u il-bieb. Mux jinkont, mux jinsen kun, jienu. Stajt smajta 2000 sen ilu, stajt smajta 1000 sen ilu, stajt jiet tismaħħa bħalissa. Dak li qed jgħid Ġesu, qed jgħidu lilek. Jien u il-bieb għalik. Allora, bieb kif jiswilna? Bieb jiswilna meta aħna ngħaddu minnu xera. Inutli. Tara bieb, jien per esempio kont Londra, morna Windsor u tara dak il-bieb sabiħ, kollu deb, kollu ġmiel, dik l-arti, jew forsi kont Versailles, ħafna bieb famużi fid-dinja.
dal-bib il-funzjoni tiegħu lan għalfejn jeżist dal-bib huwa biex wieħed jgħaddi minnu. Ma tgħaddix minnu. Tista' seħlu trid, tista' tammiraħ, tista' toqgħod tosservah, tista' anke forsi tmissu b'idejk, tammiraħ, issellimlu, forsi tiktib ukoll teżi dwar dal-ktieb. U x'jisfilek dal-bib? Ma jisfilek xejn. Ħafna nies hawnhekk jiżbaljaw. Li għandhom ħafna informazzjoni dwar Ġesu Kristu, li għandhom ħafna tarif, huma familjari xi ftit jew wisq mal-Iskrittura mqazza, qatt ma daħlu minn dal-bib. Qatt ma daħlu minn wallu ma jistgħux jgħidu illi jiena milquh minn Alla, illi jiena għandi il-dnubiet tiegħi maħfura, illi jiena għandi l-ħajja eterna. Nagħtikom każ ta' wieħed assis ta' ħabs ma kienx jipretendija infatti kien raġel pagan. Kien assa ma' Pawlu u Sila meta kienu fil-ħabs u dana sar dak terremot u dak kollu jinnifsu Pawlu qallu aħna qegħdin hawnhekk ma ħrabniex. U dak disprat saqsa Sinjuri x'għandi nagħmel biex insalva. Il-tweġiba kienet preċiża u ċara. Emmen fil-mulej Ġesu Kristu u tkun salvat. Fi kliem ieħor għaddi mill-bib. Alla ppreżentalna bib li huwa effettiv, bib li minn stat ta' kundanna tgħaddi għal stat ta' ġustifikazzjoni. Bib li minn stat ta' ħtija tgħaddi għal stat ta' aċċettazzjoni. Qudiem Alla għaddejt minn dal-bib. Il-bib qiegħed hemmhekk mingħajr kwalifika. Infatti Ġesu jgħid jekk xi ħadd jidħol minn dal-bib isalva. Jidħol joħroġ u jsib il-mera. Jekk xi ħadd jew jekk wieħed u minnu ma jgħidilniex li tkun edukat, trid tkun b'xi kariga importanti, tikollok xi ammont ta' rikkezzi, jew trid tkun tattali razza u mhux razza oħra, jew tikollok xi grad soċjali ola ma' ħadd ieħor. Għal kulħadd. Mingħajr diskriminazzjoni Ġesu qed jgħid jekk xi ħadd jidħol minn dal-bib isalva. Hija wiegħda illi ma tistax tfalli. La darba ħarġet minn fond sidna Ġesu Kristu, Ġesu li huwa l-verità nnifsu, Ġesu li ma jiktibx. Jekk tgħaddi minn dal-bib, ikollok dik l-esperjenza li jiena kelli meta kont għadni żagħżugħ, illi iva tkun taf illi inti salvat, tkun taf illi Alla laħaq, tkun taf illi għandek din ir-relazzjoni ħajja mal-Kreatur u fed-dej tiegħek. Mill-bib mela tgħaddi bil-fidi. Tgħaddi bil-fidi. Ħannoġu naqraw id-diskors jienu għall-bib jekk wieħed jidħol minni isalva. Jidħol joħroġ u jsib il-mera. Il-ħalli ma jiġix biex jisraq u joqtol u jeqgħed. Imma jiena ġejt. Għarax kontrast qawwi. Jiena ġejt biex intom ikolkom il-ħajja. U ħajja aktar bil-kwatra. Hemm diversi privileġġi għal min juża l-bib, għal min attwalment jgħaddi minn dan il-bib. Fl-istess diskors fl-aħħar tiegħu Ġesu jgħid illi in-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jien narafhom. U huma jiġu warajja. Mela l-ewwel ħaġa appena tgħaddi mill-bib inti turlek innifsek li inti wieħed min-naċ, wieħed mill-merħla ta' Ġesu Kristu, li taraf il-leħen tiegħu tisimgħu u tobtieħ. U bekk nkunu nafu verament hemm minniex Ġesu Kristu jew le. Meta aħna jkollna dik ix-xewqa, dik l-ambizzjoni li aħna noġbuh. Ġesu jgħid huma jiġu warajja u jien nagħtihom il-ħajja ta' dejjem. U ħadd ebda bniedem ma jaħtafhom li minn inti. X'sigurtà imbierka din illi la darba aħna nsiru nappartienu, nsiru ta' Ġesu Kristu, Ġesu jagħtina l-assigurazzjoni li aħna tiegħu għall-eternità. Tiegħu biex nkunu liberi. Fejn qabel konna mjassrin l-passjonijiet tagħna, issa għandna l-libertà. Ġesu jispjega billi jgħid illi n-naġ joħorġu u jidħlu u jsibu l-mera. In-naġ dik li għandha bżonn. In-naġ għandhom bżonn fejn jimirħu, għandhom bżonn fejn jiraw, għandhom bżonn fejn ikunu protetti mir-raj tagħhom. Appuntu għalhekk Ġesu jgħid li insibu wkoll il-manteniment
nsibu l-manteniment li hu jatina l-ikel bnin tal-kelma tiegħu. Bħalma qal Pietru darba muli għand min imorru, int għandek il-kliem tal-ħajta dejjem aħna nafu u żguri li dak il-Messija binalla l-ħaj. Ġesu ma ġiex sempliċement għal nies illi għexu warajh. Nies illi għexu jerġa' qabel it-twelid tiegħu kienu jafu bih. Jafu bih ukoll bil-profezija, David wieħed minnhom. Naħseb Flanja, l-isbaħanja tiegħu san 23 kien jaf dwar. U għandna qal il-mulej war-raj tiegħi xemmi ħosni. U llum nistgħu ngħidu l-istess. Appena aħna ngħaddu minn dan il-bieb, imbagħad inkunu ta' bilħaq esperjenzajna il-provdiment li Alla l-Missier f'imħabtu tagħna bieb biex permezz tiegħu aħna ngħaddu għand il-Missier. U ma David imbagħad nkun nistgħu ngħidu wkoll illi mejda ħejjalija quddiem l-edewa tiegħi, rasi jitlik biż-żejt, iful il-kalċi tiegħi, tassew it-tjieba u l-ħniena. Jiġu warajja il-jiem kollha ta' ħajti. Jien nammar dar mulej